U sinjuri lejla tajba nil-għawkom għal di Malta BBQ League għal darbuħra. Tibqa sejra biħa xaffariet daw. Rajta ċaxi ċempel, love you too. Tidder, ġara. U għenna naqaxin għajdu għahdek fuq il-vouchers. Saħna għasni ġildu fuq il-vouchers. Għasna fx kull rumma xaqbitu għadet għomi u nefqetu. Ma xaqbitu għamil li għak, għaxa kienet kella xieħta li tuvija vera romantika. Ditta il-vouchers? Ħatta fil-gallerija dan. Ettila. Fuq il-vouchers? Xinti dejjem għal-mara, jien nan me kollox, jien t-sib. Il-moment, fejta romantik maħħa. Ħabba il-vouchers. Ħatta fil-gallerija. Ettila maġna, kiku ħajjitna, hija dejjem bil-vouchers. Ettila kiku xitrit, xitrit. U bditt immaġina jekk qalet li kieku jiena nkun nixtieq ikolli xef biex isajjar li dak li rrid il-ħin kollu u mejt biex tnaddaf li kollox hekk. Ta' komda. U mbagħad saqsit lili, qalt li inti ma tixtieqx hekk. U bditt tajja tu twel. Qas tista' tkellimhom. Imma jien nafek, żgura tira xi ħaġa biex għajtlek. Jien. X'għed tira jien? Ejdli. Għatta x'nambi x'jaff fulmejt meta ndilek. Kieku anke jien noħali. Sinjuri, nqawkom għal darbohra minn hawnhekk mingħand ċini Marbles, grazzi għal Bull Europe u għal Zamko qegħdin hawnhekk biex minnawnu ftit ieħor ħataraw uħut mill-aqwa tmin xefijiet li qed baqgħalna. Illi ħajkunu qed jissiltu bil-platt li ħajgħidulna t-tema minn hawn u ftit ieħor ukoll. Fil-fatt għat-timijiet se nibdew tarawhom deħlin gaz dawn għal-ġol pentri jaħtfu l-ingredienti li għandhom bżonn biex imbagħad jaslu fuq il-kxejjen tagħhom u jibdew isajrulna il-platt illi iktar tard se jduqu. U minn hawn nixtieq nirringrazzja wkoll l-Angelo Aquilina Refrigerators tal-Friġis. Tajjeb illi ngħidulkom illi il-rebbieħ ta' din is-sensi li ħajkun qed jieħu l-unur u din il-medalja li tirrappreżenta l-unur. Però mhux biss għaliex ħajkun qed jirbaħ dan il-pakkett ta' regali straordinarju. Il-premju finali jinkludi kċina ta' barra inkluż il-barbecue u aċċessorji provduti minn Bull Europe u kompluta bl-irħam grazzi għal ċini Marbles valur ta' 15,000 euro. Mejda mamula kompletament bl-irħam valur ta' 3,500 euro grazzi għal ċini Marbles. Sistema ta' reverse osmosis grazzi għal Bridgepoint valur ta' 400 euro. Hamper ta' hood grazzi għal Zuffardi Fisheries. Hamper ta' laħam grazzi għal Churchill Butcher. Hamper tal-ħajn grazzi għal George Borch Limited. Voucher għal prodotti Sekotex grazzi għal Flamingo. Hamper ta' xejjes grazzi għal Muffinmax. Hamper bi prodotti Fiorucci grazzi għal Target Co. Hamper ta' xorb grazzi għal M. De Mayo Wines and Spirits Limited. Għażla ta' prodotti Maitinaz grazzi għal Lem Brand. Fliskun Limited Edition Grand Cavalier Sirac Jeroboam grazzi għal Emmanuel Delicata. Il-valur totali tal-premjijiet u tal-fuq minn 20,000 euro. Less dan, għal-taw ma' t-timijiet tal-lum, erba jihdu sem u tlieta jaddu, ġifiri wieħed minnhom se jħallina. Nibdew bl-ewwel tim, sinjuri Alessandro u Mauro, daw jiġu i fratelli Pirrone! Balja minna fl-ewwel round għażilna t-tip ta' laħam ħażin biex nagħmluh kapuljat għal burger u ħalejni xi ftit iktar milli suppost. L-aktar tim li qed jinkwetana huwa Master Glarers, dan għaliex fl-ewwel episodju huma repu l-ewwel episodju u taw prestazzjoni verament tajba. Imiss issa lil Daniel u Luke li jiġu il-Master Grillers. L-isba li għadna flower round kenna wieħed li forsi tlaqna l-burgers naqatart fuq il-barbecue. Il-patata bżajn li mhux ħassir. U mbagħad eventwalment ma kollox ħadim. Esatt. Ifhem bħala teams hemm l-aħwa Pirrone li rajnihom fil-kompetizzjoni magħna, ġifieri nafu li huma kapaċi wkoll, ġifieri ma m'hemmx tista' tgħid team li beżana. Zekku John, Barbie on heat! Mela, l-izbalji li ħadna fl-ewwel round kienu? Ma nerġawx nagħmlu l-sos jaħraq fil-plastik. Iva? U kif għadu l-ġudges forsi naqsu naqa. L-ammont tal-portion li tfajna u nżejnu ħna iktar. Aħna kulħadd inkwetawna naqa, kulħadd jidher akkanit u lesta xogħol. Eżatt, kolla jidru akkaniti. Sna u xieġriju. Ta' favorittana tal-mustaċċi imma.
Super Mario. Fl-aħħar però mhux l-inqas l-underdogs li ma nafx veri dwar l-underdogs. Rodrick Owen! Mela l-isba li ħadna l-ewwel round biex taw li x-xef mill-ewwel punt għandna fuqhom, kellna forsi l-laħam. Li kien naqrek tarjibes, imma jista' jkun ukoll il-fatt li kien ċertu. Ma kienx kien biex nammarawh mhux ftit. Plus li sakemm wasal għandu taf inti kull hemm dik innaqa delay hekk. Dak mainly kien hemm xi ħaġa oħra ma bħalsa ma nistax nifaker. Tolja pija. Is-sos, is-sos ċilantru sos li għamilt. Ara għaliex naqri l-mamma ta' dam imma. Dak ukoll. Isma' li dawk anki xefijiet barri jagħmluhom aħseb wara aħna ġifieri. Ħanajdlek jiena l-iktar tim li tebeżżani tal-mustaċċi. Jidru ġiġ mustaċċuni. Ġemmentu kuna fuq zaħiru dawk. Ok, jajdu, sanna rok. Ega, ma soċni jidu xadda ma parti xpajn xpajn. Eżat, għat minnum, ma nafu di bħu nafu xieklu. San, kiku għalla ħares għat il-bambin nħiċi fil-sini ma nkunx nistan iġi u jkollok ti prezenta ma xieqat tiħol l-min tazer. Diffiċ nara jadi, xie tkun gustus bħalko. Jien għala. Kapaċi, u daħħa. Diffiċli, u l-min taqbattejt. Le, not wahdi kif. Vera, wahdi. Għantik bħu tal-fogja bil-Covid, u maħna l-istess bubble. Isma, u kiku għalla ħares għattalla jnixi, jisini, tiġri li li, l-missi. Diffiċli, l-mistoqsija. Għet nsib xaħat zdingat bħajek. Għal-jurant. Għalli la krejjaħ. Diffiċli biex tifhem, mhux faċli, naħseb noqgħod waħdi. Għavolja għandha ħabib tiegħi għandu xadina bet naħseb kważi qas jindunaw in-nies jekk tiġi. Kiesaħ. Vera kiesaħ. X'nagħmlu daħlu x-xef? Daħlu. U sinjuri nilqgħu x-xef magħna! U x-xef li ħajkun qed jaqta' l-verdetta llum huwa Kieran Xiberra! Kieran, ejja magħna ħanoffrulek drink mal-ewwel, mal-ewwel. Kieran Xiberra. Mela, fil-verità li kell dejjem kien jogħġobni, u se nkemmel l-iskola qbad nisħu home economics u nidħol ħafna fit-tissir anke għad-dar ġifier qbad insajjar. Mbagħad tisni bdejt ħal ġokċina meta kelli 15, mbagħad tisni dishwasher u kitchen helper, mbagħad biżmin dejjem titgħallem, tara x'inhu jagħmel ħadd ieħor, ovvjament tfittex fuq l-internet, tisib tipprova tikkrea xi riċetta, tqabbel it-tomit flimkien u dejjem ovvjament tikber fil-karriera. L-importanti dejjem issaqsi u tipprova tifhem u qatt ma tħossok li taf kollu għax fil-verità fil-ċina. Tagħmel xi ħaġa llum salada, toħroġ xi ħaġa li tkun aħjar u tomit aħjar. Ġifieri dejjem tevolvi, ma sta tgħid li wasal hawnhekk ma naf kollox. Mela meta tara plat qudiemek issek tittar il kollox huwa pulit li ovvjament il-kunċetti hawn stess huwa l-protein hekk huwa l-aħam li kollox ifukat fuq il-laħam u l-plat dejjem nadif fil-verità. Għandna sejn speċta li jekk iktar ma titfa' jiġi iktar ikraħ il-plat, ġifieri kollox ħalli żgħir u pulit u joħroġ iżbaħ il-plat. Kapħala garnix dawn l-affarijiet. Taħġa open sajer huwa l-laħam, ovvjament huwa l-ikel favorit tiegħi. Fuq il-laħam li għandek ħafna pajjiżi differenti, għandek ħafna kats differenti, minnu jiġi mill-Ġapan, Arġentina, Uruguay, għandek ir-riba jissir lojn huwa vast ħafna. Allura bħala tomiet varjaw minn waħda l-oħra, minn katta l-oħra. Allura jisu jinteressani ħafna dawk it-tomiet li jiġu ovvjament huwa kollox naturali. Mhux mexa fej iżidilhom xejn magħhom, ġast iġi fil-qażarja melħ u tħuttuhom għal joħroġ minnhom stess. Kieran, kif jent? Mhux ħażin, grazzi. Kif qed tħossok il-lejla? Jiena nħares li n-nies il-klijenti fil-bar iż-żgħir tiegħi u noffrilhom cocktail u jħannulikhom kif isir. Għan nixrob ma' l-klienti tagħna. Wieħed għalikom, wieħed għalija. Cheers. Cheers. Saħħa. Għad ngħidlek turfina jagħha. Nibqa' ngħid li lit li nara fil-video
Għax jew it-tatu ma nafx hemm hemm xi ħaġa nies. Ejja, inkompli għalma. Biex toħroġ platta jieb, hemm bżonn tonfoq ħafna flus. Ole, anzi, iktar ma taż affarijiet li ma jiswax flus, tihom tom id-differenti iktar tapprezzhom, iktar tapprezzhom iktar challenging. Sewa. Se jiena tissemmu l-flus, jiena għammilx xi kultant. U l-ħa darba kien hemm offerta ġo ristorant, il-ta' taħt 12-il sena jiklub xej. U l-għagħna, bil-mara t-tila bib, t-tila n-tizajra, t-tila jidilom l-għandek 12, u t-tħalda t-tila di 12 għanda. U mal-ħin jek kont kontent jena l-irna xe li jinfottijom. U tajta bewsa. U għafrit ma jġiġi l-polizija, għax kont ma wahda għanderej. Xe s-il-mara t-tila jizajra, ja? Tiri, meta kon għaddej fil-ċina jek? X'inhu l-affarijiet li alla ħares ħadd minn missomlok? Tajjeb hemm xi affarijiet li jurtaw kek li jsiru fil-ċina. L-iktar il-station li tkun dejjem nadifa l-affarijiet tiegħek eżempju skiken u hekk dawk l-affarijiet. Vera x'inhu għandek fiċ-Ċina ġifieri zero tolerance. Mela kompetituri ibżaw minn dawn l-affarijiet, hija l-indafa importanti ħafna. X'iktar hemm xi fattur ieħor li. Il-plating u l-affarijiet li jridu joħroġu kollox kif suppost u mhux ħafna. Sewa. Ma l-affarijiet l-iktar da. Mela jiena ħanajdilkom biex tmorru bil-kwiet fuq il-mejda, dik il-mejda bżalli għati grifiex, għax dik xaħat mir-rebbi ħaħat kunet joħodha mija u id-dar grazzi għal ċini marbles. Fat ġeża sebt preka sisters migrur ma ħalli għajja. Ejja nimċu emmek. Nara kik tarda l-barme. Proset, eh? Thank you, thank you. Chef, edek. Il-platu ta' preparaw l-lum huwa Pork Feast. Ekku, mela li tridu tagħmlu huwa li toħorġu bi platt wieħed biex timpressjonaw lix-chef tagħna li jrid ikun fih festa ta' pork. Jiġifieri il-pork għandu jkun l-ingredient prinċipali ġo dan il-platt. Aj, madan, illum is-soltu ngħidu it's a big day, imma peress li hemm il-ħanżir it's a big day. It'qulu ta'. It'qulu. Għaj kompli għamel minna. Għasna għafas il-buttuna jien. Fimt. Sinjuri, nil-għawkom l-għur għaldi Malta BBQ League. Għanam l-introduction kif suppost. U jek għadkom mintkomx friends maħna, għafsu like, għalli t-sirbu fil-pagna ta' Malta BBQ League. U s-sibu għafna ġurnamenti li kunu għemmek kull jum fuq t-sir. U t-istaw kol t-etlu fuq il-website, għemmek u kol s-sibu l-ġurnamenti fuq kontestanti kolla fuq l-loba, ma iktar minn hekk ħassibu riċetti, ħassibu daqsxej tips, master classes il-qudiem, events la jkunna lankunu nistgħu norganizzaw l-events ma' l-isponsors li grazzi li ma tieħu ħafna informazzjoni. Qabel xej, sinjuri, tini ċansek joġbok, imma jiena les biex invara x'illum hija ġurnata kbira, tajjeb, li ħankun jien li qed nafas din il-buttuna. Ma' minn li pitch qabel ma tax. Żżomm li naqgħada. Jimela le. Fil-fatt sinjuri, les nruħok għal Pork Feast. Issa kif ħana fas il-bħal? Ħalli fidi biex xogħol tiegħi dik, inti mur qegħdhom f'postu mejja ħaġu bżonna misa. Ejja. Parteċipanti 3, 2, 1. Jibda ħin issa! Yep.
Sabiex naqtaw ftit mill-ġen fejna fien, għax ma nitkellmux dwar il-mustarda. L-ewwel nett il-mustarda hija xitla, din ix-xitla. Issa minna nagħmlu din it-taħlita li peress li konna xotti fil-klim semmejniha mustarda, xorta. Il-mustarda hi wieħed mill-eqdem kondimenti li jeżistu fis-suq. Fil-fatt il-Farawni Eġizzjan kien ikollu ż-żerrija tal-mustarda fil-qabar miegħu minħabba l-afterlife. Pythagoras, dak ta' triangle, sa anke kien ifejja il-gdim tal-iskorpjun. U r-Rumani l-uġieħ fis-snien. U nagħlqu b'din. Ġieli smajtu b'Dijon mustard? Dijon, post f'Burgundy fi Franza, li llum huwa magħruf għax jipproduċi fost l-aqwa mustarda fid-dinja. Kienu r-Rumani li ġabulhom il-mustarda ta' Dijon, però biex inkunu tajnihom il-krettu, kienu l-Franċiżi li daħlu għaxtu magħmul mill-għeneb minn flok il-ħal fit-taħlida tal-mustarda. U minn hemm dik il-ġlieda bejn l-English u l-French mustard. Int, lim tippreferi? Dog, stajdunna daqxej, xe ti preparawna l-lejla?
Mela, aħna rawni showcase jaw speċtal partijiet differenti tal-majjal. Għakunet tużaw? Majjal. Ija, le, ma ħlema partijiet. Mela, għanna zzaq tal-majjal. Alright. Jgħat forma ta' bacon. Għanna u koll l-spalla. Ġamenti juna l-salza tal-mat id-dan għamlu l-spalla. Alright. Jgħi rappresenta l-spalla u għek. Għanna tenderloin. Alright. Għanamlu suflaki kebabs minnom. U għanna u koll l-pork kolar. Għalek għanisu għanna aeroporti differenti speċtal biex. Kiku kellek tajt l-istar tal-lejla, lemu. Nispara platti kolla, imma fermiex skont il-chef u jrid gara, tipo. Tinsewx illi l-platt ma jridx ikun eżaġerat, il-ħela mitajba l-ħadd. Tajjeb għal tnejn min-nies. Platt għal tnejn min-nies. Tajjeb. Good luck. Thank you ħafna, grazzi. Ro, intu rajt. Mala. Għas titkellem minti, għadda skem minti konċetrat. Bil-forsu, bil-forsu. U jekk inqablu l-ewwel esperjenza ma t-tini waħda. L-ewwel waħda kelli stress mod, issa t-tini waħda u motiv. Stress motiv, mhux marret għall-aħjar. Le, dejjem jikber dak. Għaddew 10 minuti diġà biex nippanikja. Tlaħna. Luke, għet nara kif fukat. Għajdu d-degħi. Xettan. Mela, bħalissa bazzikament, għet għamil trap sempliċi biex jikumplimenta l-majjal, għajkun naqgħu on the sweet side l-injil. Tipo, x'għandna fih? Mela, mekk għandna ginger powder, onion powder, garlic powder, naqgħu paprika, naqgħu. Sokkor? Naqgħu sokkor, brown sugar, naqgħu white sugar, jikumplimenta l-majjal għandu tendenza jmur aħjar. Marrab. U xħat it-fan iktar, xem iktar, mux parti ta' majjal. A parti minnek, mela jenet nuża il-kazz li jenna fl-opinjoni ti għandhom li zjettoma, li jazzaq, għandi bieċa spalla u koll, u ser nkunu nużaw li huma parti mill-mizza li huma ribs, u għan kunu għedin nużaw bieċa mill-majjal li ġili tintrema, ma sfortunatamente hija vera tajba li għal-ġilda. Għatamlu l-crackling, kif jgħan? Għan iprovaw. Sissa, sissa niprovaw għedi. Inti. Mela jina jgħatnu għsibna għallaħan fuq il-barbecue. U ġab dejtu t-iċwu? Ija li għamela importanti u għax il-majjal li t-isir sew. Inkella ovvjament ikun naqa perikolu. X'għadkom fuq innar? Għalissa għanna l-pork belly tfajni ħawek fil-nofs, għanna l-pork shoulder, għanna u koll il-ribs u kif u koll il- U fil-borma? L-għaddi għadha mitfija, dik issa ġejja s-sajt għamla għapata tamax. Surprise! Għapata tamax. Fottijele! Uwija, xejta barra minna u. Komplu waħdmu, komplu sejrinek. Thank you very much. Tinsewx, l-indafa fl-station u l-portion sajzu importanti ħafna. Sander fidek. Għed nara illi għed tużaw il-mushroom sentom bħala tim. Na, side dish, għalli konna. Eh, bis side dish u għol. Side mushroom iġi, side dish, saċ. Biex imlejtu? Na, bacon, għabbal pork fest. Bacon, umba għed nara jisu materjal abjad. Batem na Philadelphia, na mature cheddar, na basal. Sewa. Minna għalora għed nara u il-ribs għonek u xek. Iva, pork belly. Pork belly u għol. Pork belly. U xini dik il-mixxela li tagħmelhom? Jiżu ħajġi Filipino style barbecue sauce, kind of, a bit of lemon, Worcester sauce, soy sauce, lime juice, honey u brown sugar ukoll biex jaqgħod kollox wara. Sewa, esperjenza għandna f'dal platt? Fimni, nifdu idea, tħanajtek, għatma prova jini ħessa. Importanti l-mussendu u jien, allora, serra li ċertu jisu ras. Bdejtu, tisċu ċaħġa? Iwa, bdejna with the main plate of the dish. Mħax nifem, ta' ma' l-għadin. Iwa, daw ġan, il-pork tenderloin. One, two. Da, s-sixienu. Pork tenderloin, ħagun. Sliced into six pieces, u kull wieħed ħajkollu sauce differenti. Dik hija l-parti delikata tal-majjal, mhux hekk. Production x'hemm hemm ġew. Patata. Daw il-mushrooms li jurina. Qabel u dak toffieħ li ħajkun biex nagħmlu parti mis-sauce ta' wieħed minn. Għandna dessert. Għax is-sauce is from scratch ukoll. Ej, fratelli Pirrone, x'aħna nagħmlu? Għanna ribs, għadinna l-lum, għabba l-ħin u għal-limitat ħafna, biex jisiru riktar marraj li kiku l-ħallum jismoki għaw għaxi sizzijat. Sizzijat, le, taħlinna għas kollu sizzijat, ġviri ridu nefonomizzaw. ċandek jittara? Għanna pork fillet, għanna
Nabicċi tal-pork oħra nwa popcorn jisa bil-pork u din namlu it-salzet aħna from scratch. Namlu għanna ġildi. Fib għala zalzet. Zalzet ħeja għet jgħamlu ġifiri naf li tifallu xie tursin u xie huwa. Għawe dara t-tahlita. Ġifiri t-tahlita għada s-sir. Għanna sweet and sour sos. Għadin namlu chimichurri sos. Huwa sos Argentin. Kollox għanna xelta differenti. Għanna għamlu platter. Għaddawruna ma d-dirnja jiskom naqra l-emmu law. Daw ma bil بالهاني عشان نفرت بتومي ديفرنت عندنا شي حاجه سويت الباربيكيو سوز واكتر سويت وكل ومبات عندنا تشيميتشوري اللي هو اكتر فريش جيري عندنا داك التومي ديفرنت طيب يا هاليكم تخدموا نكونغراتولا روحي على كيف ني اورجانيزات الكشينا تدرو تعرفوا شنو توم تعملوا grazie كيدن يينا جيلك المايال من تحت ايديك وما تتشايتاش اما كاكو كان نسددني سدار وكان نسيرو من المايال فوق الباربيكيو شنا هيار اللي تعال من المايال بريفيربل ما تنزبك تعال هيار تمر على الشربز او الشبالي عشان المايال عنده تندنس اللي يبقى لك نقزه لا تفك ما سيروش على تشيرتو هين طويل دوك الكاتس وما الهيار اللي كتلي بقاو جوسي وما شاف سيرهم هفنا جوسي اللي كتر مالاي يصير اكثر ما يصيروا في السيس هين ما ياخذ اكثر في الشولد على المطار كلمه تاخذ لوك اربع سيات سيات باش تجي تندر البال تستا وكل تخلي على اربع سيات وعلى طول تاهين ما يكسر في زاد اخر اي تجي طيبه وكل على فوق الباربيكيو ما البورك ما تصير عنده ياك تتفاوه من لو يسوي عبد لك ما جراديل يا مش عجل تستنى مش عبد لك تصير تصير تتفاوه منه او كارتي ابوست فخوف الجريل تصير فوق هيك لازم تدركه بالزيت اللي هلا كان اسك سينا كومبليمنتي حتى ندير نجري نعمل له داك الشيء سوس ميو اما يسوي يبدا ينهار على داك علاش عندك بيتش كبير الصوص اللي دوزا كونفيرم في السكر السكر كان مال الزمالايب ما تظهر فوق البالي انا تستاو نعمله انا بنفوت دي مودان جام جستا تعمل في البالي تاع تو اوت اتنت لما تزوج خفنا السكر في الصوص تكون يا طول فوجه من النار ما يكونش اسك كله كله كان ما تزوج السكر جا كنا مي بس ما يل مطيب اصلا فريت حلوين ومر طيبين حفله على الميال السنه راهو ياك تحمل لهم شايف يا ولاد البيتشا شوت الميال مالتي فيرا لي ايدو لي ولا او ميال اللي تستاتيكو هي ده هو واحد من الاو ميالي عشان اسك بارتيكول ناخذ بصبهم حفنا احنا عشان الميال مالتينا هو بخفنا الميال اي فيرا شنو قلت لورا ديلتانتي تاع الميال وشاندر في البيك ما يتشايتاش ما لامورون دورو ام داورا شيف لا لا Alright, chef. Rodrik, għanna chef, spiega lo ftit xed tagħmel. Mela, aħna bħalissa din nagħmlu the skewers biex nagħmlu daqsxejn suflajki. Ovvjament il-pork huwa rrinomat mal-Greċja sewa. Allura aħna deċidejna li nagħmlu xi ħaġa differenti. Hemmhekk għandna l-korslo, ċimiċuri, pratikament hawnhekk. Hawnhekk għandna naqa'. U ma jitun il-grillja għardeja. Et jinhar u l-kom il-tadam, dak kienet intenzjonata jowek incident? Il-tadam. Għaxu nuf name grill, fim? All right. Għaxu. Isma, bħala, kif tħossku kom l-edin meta taraw li baqalkom nofs il-ħin? Mela, isma, niktar ma jisir il-ħin, iktar tħossok li t-taġġel u t-prova ta' ma jkolla xef. Xef, taħseb, kif sejrin? Le, fim, nil-ideja li morru fuq Greek, ija di għansab liħat uħor li b'tajt nara maħsbuħiċ. Kifetjaj di fina majjel morruħ uwa parti mil-kultura taħħom u morruħ ħafna laffajt li jtjamel maħu. Kiku kallek tħares li għomek? Xħat jawnu ħazi? Fimni jawna imbaranzu l-mejda zejda. Kiku jġemmek xie? Nimmaġina, skużana xef, niskużana ruħi mill-. Komplu u sal-axħar natfu, ejja. Sal-axħar natfu, toqqa xin kvita. Majt li għam Daniel jen, hopin għadda. Xef, għammal Daniel. Għalix luk jgħati sumitluf, xħat tamlu, għajdin naftit. Mela, għanna l-laħam jgħat kollox fuq il-barbecue għaddejna pjuttost tajjeb tal-ħin, bħala t-sir ġifiri din tajjeb. Bħalissa t-nipraparaw naqa' sajz, għet namlu naqa' salid naqa' differenti, naqa' tuffieħ, naqa' spinaċi, nipraw naqa' Greek yogurt, naqa' walnuts, naqa' raisins, u koll għanna naqa' patata tal-a sajd. Mbagħad għanna naqa' kazz differenti minn ġol majja biex nservu ovvjament għax-xef. X'taħseb xef? L-idea li eżempju titfa' tuffieħ u raisins u anke walnuts. Imma jekk idejja ngħidu għandu tendenza li l-sweetness imur ħafna miegħu. Daw l-affarijiet jikkombinaw kollox anke bħala sajd, jiġifieri jaqgħod kollox flimkien
dak huwa l-iskop tagħna. Dan kieku kellek qabel l-ewwel esperjenza sa tieni darba li tissajjar f'daw il-kċejjen tagħna. Kif tħossok? Pjuttost aħjar, l-ewwel waħda kienet naqgħa direkt ta' reċitanti x'l-ewwel darba llum. Eżatt, taħsdek. Ma llum qegħdin iktar kalmi, nafu x'qed jiġri, iktar fil-kontroll fil-verità. Jiġri mal-ħin qegħdin tajjeb taħseb? Qegħdin tajjeb iwa tal-lum. Tirrelaxjaw xi wies? Le. Relax qatt. Chef, ħa nibgħatek ma' Sander jien tal. Barbie on heat. Spiegaw l-ftit. X'intom tagħmlu? Mela, bażikament għandna l-laħam kollu fuq il-barbecue, għandna just skewers ta' pork belly, flavors differenti, għandna l-pork tenderloin, armajna tliet sauces na' mhux ta' normali, għandna strawberry chili, tzatziki, mint basil u da' rosemary honey u barbecue apple, smoked apple. ċiktar, xanna? Mela. Għana sushrooms. Differenti. Spiegawlu da' xejta l-eppil, xbessibkom tamlu bieħ. L-eppil nużaw biex namlu sos għal-mal pork bil-blasel u bil-rosemary. Blendjajna na' rosemary u għasel għawek. Nistennu sa' kemm mit-tuffi iġi na' smoke na' barbecue flavor. Għana blendjaw flimkien għal-liġu jaqatna. Alright. X'taħseb xef, hemm xi ħaġa li mhix iddoqlok jew xi ħaġa. Ma marru fuq kompletament affarijiet differenti affarijiet ġodda. Għadu r-riskju u. U hija sabiħ, jinsema sabiħ, il-patinsema sabiħ. Jiżol użel kbira jew inkella. Ekku, jew vi jew barbi li għandha. Eżatt. Aħallukom taħmu baqalkom 24 minuta, taħsbu li biżejjed. Bow hija tajjeb. Stennuna għall-laħam. Bil-forsa. Mela. Chef, dawn huma x-xefijiet Pirrone, aħwa tajjeb Mauro u Alessandro. Flower Round impressjonaw dit darba naħseb li qed jaħmu biex impressjonaw. Tgħidu lux qed tippreparaw? Mela, jiena għamilt it-salzet, preparajtu jien mill-bidu sal-aħħar, ġifieri bil-ġilda kollox, mimlejnieh u żgħira. L-ewwel ma kontxa u tispjegalna x'fejn. Kell għażejra diffikulta bil-ġilda għax dik titixxarraba u mbagħad titlaħlaħa u ma stajx insib il-biċċa minn fejn tinfetaħ. Għallura bdejt naħli naqra ħin u ma baqta jibbissi kejna u komplejt minn għannek. Jiviri il-salzet huwa homemade, qed nagħmlu l-barbecue sauce homemade, qed nagħmlu salsa sweet għalma l-pork popcorn, nipprovaw l-pork popcorn. Interessanti wkoll, pork popcorn. Jiviri huwa da. Dak huwa. Issa da x'inhu l-proċess li dan il-proċess issa kif inlestu għandna ribs hawnhekk qegħdin jagħlu ħalli mbagħad nifhom full grill l-aħħar kwarta, sa dan it-tant jiena nagħmilhom deep fried il-pork popcorn. Ħara kalorij, bevetur, kien fih dal-plan. Għanċin interessanom. Kien, t-istazzjon xaħġa? Mel, jek biex xeħħaqja l-żejt. Jek biex xeħħaqja l-żejt biex s-sajru l-pokpor. Efem, u fil-verdan kalli tal-jom minn qabel, għat iġib iktar tenderness mill-li ġat bakku fajtom fuq il-grilja. U għandek ġat sekkin, muxek? Għax kota jt-smok jaxħom, jgħu tamel xaħġa bjom, tik iktar ċans. Dejja tajba ħafna. Tal-popcorn xi ħaġa ġdida wkoll. Tajjeb, aħna ammorru ngħidu fuqhom issa, right? Kirin, dan hu l-mument fejn aħna noqogħdu ngħidu daqsxejn. Ngħidu fuqhom. It-tajjeb u l-ħażin li rajt bajnejk sewwa. Ħa nibdew xef. L-underdogs. Mela. Fimni huma l-iktar tim li marru fuq affarijiet bażi xi fil-verità. Marru ħafna iktar klassik. Disastro PlayStation. Disastro pala organizzazzjoni, fejħar fejħati ħor. Edin naqri ktar organizzati minnhom. Ma meta ma jkollokx organizzazzjoni tista' tweġġa' tista' tikkontat għalhekk jena. Għandek ta' tgerfix u tħawel iktar malaj. Taħdem akkontri jagħmu wkoll. Biex naqbes għalihom ukoll dawn is dilettanti tajjeb, ġifieri dik importanti ngħidwa. U fl-istess ħin eżempju Daniel. Aħ ma sajjar nafhom jekk nibdew nsaru flimkien. Eżatt, level vera, dak ma tkunx sajjat ma' persuna, jkun hemm naqgħa żgħira minn dawk il-kewsi. Fl-istess ħin ma' veru jekk tikkomparaw mal-gruppi l-orajn hemm fernezija. Fil-verità, eżempju, jekk mbagħad tmur fuq il-Master Grillers fejn l-ewwel darba, llum it-tieni darba qed vera kalmi jishom jafux qed jagħmlu on point fil-ħin. Kif taħseb li żejjin, chef? Nefhem, huma mid-djara ġbejn kejk tħares lejhom qed jaħdmu, qed jaħdmu ħafna flimkien, station clear, l-affarijiet li qed jagħmlu ma' affarijiet sbieħ ħafna, ma' affarijiet differenti, affarijiet li jmorru ħafna mal-majjal. Għan iktar relax, mhux veri mhux qed jinkwetaw. Tafaw il-majjal kmini, eżatt, ħelsu kollox minn bidu. Suppost. U huma ħajkunu l-aħjar nemmen jiena. Milli qed tara. Issa dawk il-favoriti. Mingħajr it-tom, mingħajr it-tom. Mid-dera, mid-dera. Id-dera importanti wkoll hux hekk. Hija parti integrali minn dak. Il-barbie on heat.
Efem, il-barbjon ma rruħ ħafna affarijiet ġodda li speċi ma tantx ma bihom, bħal meta l-frawli biċċili, qed isajru t-tuffieħ, ħamlu bil-ħani u bir-rosemary, affarijiet kollha li jmorru. Qed jieħdu riski kbar imma jekk joħorġu tajjeb. Taħseb dikki jekk joħorġu tajjeb għandhom vantaġġ, però jista' jkun qed jirriskjaw wis u marrux fil-classic jew fil-bażiku. Din hija kompetizzjoni li tirriskja fiha. U naħseb riskja fiha minn iktar ċans li terba' wkollu. L-istess ħin jiena nammirhom għax kif qed tgħid inti ħdilha tanti u jaqbdu jidħlu fil-pentri u x'qed isir u jivvintaw ukoll. Ekku. L-aħħar rhomux l-inqas il-fratelli Pirrone fuq wara l-istess organizzatissimi da jiġri. Anka li bada li għamil t-salset tuwa stess, ġifiri ħaddak il-riskju li għamil t-salset, ġifiri f-competition ekk, ġifiri kapaxi u koll. Anka eżempju, għet jgħamlu l-popcorn u koll li xoħra differenti. ħaddu riski taħħom u koll, marru they played it safe fuq il-ribs, eżempju, mli maħli u minn qabel ħarġu għom iktar tender, u ħaddu iktar il-ħin li kellhom biex jipreparaw xoħra differenti. Parteċipanti, baqalkom 15 il-minuta. 15 il-minuta, ħaffu għax il-ħin jgħaddi, tafu issa. Partecipanti, baqa 3 minuti biss. Ibda witfaw fil-platt, ibda witfaw fil-platt! Wasal il-ħin biex ix-xef tagħna jagħti l-verdett tiegħu jibda jduq u milli ma' tim ħanibdew tagħni ma' platt tagħna qudiemna. Ħanibdew mit-tim numru 4. Imma daw kif qed tinnutawhom bħalma x-xef ħajdu huma qed iduq da xi ġilat tal-Maple biex jikkuljaw għax tajjeb li ngħidu li sħana kbira fuq barra u fil-grilja sħana iktar. Mela, x'ħassem uħ il-platt? Pork and bones. Pork and bones. Għandek xi deskrizzjoni ta' malaj, ftit sekondi. Biex għamilna ribs u ħafna pork. U x'inhu il-ħaġa speċjali li għamiltu? Għamilna salzet malti mill-bidu sal-aħħar. Hawnhekk. Hawnhekk. Mela, xef f'idejk. Tlaqna kieran.
ikunx ikun l-eżodu dan. Illum naħseb li l-kwalità tal-pletez għandna qudiemna hija xi ħaġa. Il-kwalità u l-kwantità, naħseb illum l-iktar ġurnata li kellna pletez raġonevoli. Tajjeb. Alissa dokumenta xejnti, just witchek rid jitkellem fisem il-sienek. Master Grillers, il-plattakom xizmu? The Traveling Pork. Ej, saħej, jek tajdenna? Mela, bazzikament semmeni The Traveling Pork, għas-sempliċi raġun li integrajna jisom tomit partikolari minn pajzi differenti. Integrajna Orient il-Matexin, Orient bata minna Thai style buns, u kifu kolla minna naqġilda tal-ma jgħal-crackling. Li suppost għanda tkun tajba wkoll. Ħana raw, chef f'idejk. Chef. Għandu wieħed traveling. Beyond Heat, il-plat jismu? Three Little Pigs. Is three, na kontet naħseba, ħatmu ħaj semmi, ek jasra. U Three Little Pigs, għaliex? Għax għanna ċoj għanna erba tipi differenti ta' pork, imma main dishes ta' tipi. Firi, xef għed tikol Three Little Pigs? Mal-inti l-wolf ta' jew. Tenderloin, plat sos differenti, il-smoked apple. Anju rosemary, strawberry u chili u isudna tzatziki. U għanna l-mushrooms stuffati bil-Philadelphia cheddar u bacon. Għanna l-pork belly. Kienu skewers pero neħejni jom of the skewers. Wiet minnom bil-Filipino barbecue sauce and coconut. U għem moħrajn Filipino barbecue sauce and orange. Chef, iktar billi tismat iddu, trejt hi, iddu. Batu kol għanna t-tillet wieħed il-Cumberland sausage. Il-pork sushi. In a wrap, very simple, with baby gem lettuce, fried eggs, sorry, scrambled eggs, u naqra basal u koll. Għaris li l-kamera, John. Kintomx vera l-underdogs, il-plaċismu? Il-majjal jimbiħ kollu fuq il-barbecue. Bħal-baqra? Eżatt. Tajdenna jek, more or less fih? L-idea kienet li naqbdu kazz differenti tal-majjal, għandek il-zaq, forma ta' bacon, għandek il-shoulder, forma ta' salzet, ma minna xaħna sfortunatament. Għandek il-pork collar, għandek koll il-pork loin. Marrejna jom mod differenti, għandek il-pork loin steel greek, soufflak jamminni. Għandek koll il-chimichurri biex imurmijaw, hemm naqa apple slaw ukoll, hemm naqa grilled veg, irdok importanti ukoll, u naqa pitta biex jgħinuk taqbad ġismu. Għandna wkoll partikolari il-cheese bacon wrap cheese bil-maple syrup. Chef jivvaluta bil-kwiet jaħseb bil-moħ tal-lupu tiegħu dwar it-Three Little Pigs u l-kumplament tal-ħnieżel li rajna l-lejla. Sadattant aħna minnaħa tagħna f'ismi u f'idem Daniel u f'isem il-kru kollu nixtieq nirringrazzjaw l-isponsers tagħna illi mingħajrhom ma jitlax dan il-programm. Lura fuq The Malta BBQ League u hawnhekk għandna il-parteċipanti tagħna li jagħmlu ikel ta' livell għalhekk ngħidilkom prosit. Jiġri kollha kontu kapaċi sew. U ħanibdew biex nsaqsu x-xef għall-iktar riċetta li laqtitu li ħad tkun propju qed tingħaqad ma' riċetti l-oħra li ġew fl-ewwel post biex imbagħad dan il-ktieb ikun jista' jiġi għandkom permess 20 euro li 5 minnu ħajmorru għar-Richmond Foundation. Chef, f'idejk. Nam, naħseb l-aħjar waħda li kellna hija tal-underdogs. Tal-underdogs, proset.
xef it-tina raġuni? Mela, kellom, fil-verità kellom kollox il-bilanċjat, ma kellom leb xej sweet, xej soldi ħafna, kollox il-bilanċjat sew, kellom il-ġobon li rrepjat fil-bacon, tajjeb immens, proset, ta' kollox ta'. Bravi, bravi. Underdogs, ma kontu underdogs xej illum. Grazzi ħafna u ħanarawkom fil-fazi li jmist. Chef, ħanitolbuk tajdli it-tieni riċetta illi l-lejla laqtitek. Mela, il-birrone. Il-birrone, brothers, l-aħwa birrone. Tina raġuni, chef? Għaddu riskju li għanka għamlu t-salzet u maw, ħagġu għom iġbir tajjeb ħafna. Il-pop pork kien tajjeb ħafna u kol, kellu dak għazajra spiciness jisu. Il-barbecue, li nħeċu kom tamlu barbecue u kol fuq il-grill tajjeb ħafna. Proti. Bravi, bravi. Grazie ħafna, i fratelli ħatkunu maħna fil-fazi li jmiss, grazie. Bitċa diffiċli. Master Grillers, Barbie on Heat, ġiċtimijiet kapaċi, pero xaħat minnkom ħajkun għati għafaw l-oħrajn ħati bħoddejn għal-fazi li jmiss, fidejk xef. Tina ftit suspans, xef, fejja. Ħatajdinna l-inqas riċetta illi laqtitek sfortunatament ir-riċetta li ħatkun qed tmur id-dar il-lejla. Mela sfortunatament hija Barbie on Heat. Proset. Raġunijiet, chef! Kemm ħafna tommit li kienu ħlewwa, eżempju tal-pork bil-larinġ, kien hemm iż-żest naħoxna ħafna ra kif tikolha t-tik id-daqqa mal-ewwel tal-orange zest. L-istrawberry bil-biċċili ħareġ tajjeb ħafna. Imma overall kien hemm ħafna kien kollox isu sweet u naqa acidity kienet naqa ħaj ħafna. Grazzi ħafna, kontu simpatiċissimi, pero sfortunatament ħajkolkom tifqgħunek mhux ħanibatukom id-dar b'xejn għax il-bolt ħajkun qed jagħtukom 20 euro voucher kull wieħed biex tornaw u d-darba ma sajrux. Tajjeb, grazzi ħafna. U ovvjament la jinqalgħu il-Barbie on Heat intkom ħadkunu għattaddu għall-fażi li jmiss. Chef, tgħidilna ftit il-platt tagħhom. Mela, kellhom il-pork belly kienet naqa' żgħira sweet, naqa' żgħira żgħejjed, imma kienet tajba ħafna. Il-buns imbagħad jkun trajjaw xi ħaġa noqgħod ħareb telefon kien dikna żgħira chili mort fuq Asian. Allura kien xogħol differenti tikkumplementa l-affarijiet l-oħra. Bażikament dak ta'. Bravi. Grazzi ħafna. Chef, jiena f'isem it-tim ta' din Malta BBQ League ninringrazzjak. Grazzi tal-li ġejt, naf li ma kienx daqshekk faċli l-biċċa xorox li l-elementi ħafna. U nawguralek għall-pjanijiet futuri tiegħek. Grazzi ħafna. U bekk issa nistgħu ngħidu l-għandna sitt finalisti tajjeb. Eċċitanti u sfortunatament qed nitilfu timijiet imma hekk il-logħba. Tajjeb ngħidulkom milli dawn li kċejjem bħalma ngħidulkom kull ġimgħa qegħdin hemmhekk biex xi ħadd minnkom ikun qed jagħti l-offerta tiegħu u nfakrukom illi ħajmorru kollha għall-karità bil-barbecue bl-affarijiet kollha. Nofshom ħajmorru għal grill for a reason li jkunu qed jgħinu l-itfal ta' Ħejti jibrulhom skejjel ġodda wara li kien ġralhom tajjeb. Ekku u barra minn hekk imbagħad in-nofs lieħor tal-offerta ħajmorru għal NGO il-mintri du intom, tajjeb, ġifiri parti jemmek u parti naħlu. Ta' kollu, grazzi għal Bull Europe. Senjuri, ħanal u għawnek imma qabel xtaqt najdlek xaħġa. Għajd. Xieġri, jek zewġ tiħniezer, jgħamlu ta' govor. Naf, li tqalu għet jġbed l-li. Jieġi pulled pork, għal ġemma diħla, senjuri. Simta? Mo. Simta? Mo.